Waqt il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Ryan Xkembri għal darb'oħra ħareġ fid-der it-tkaxkir tas-saqajn illi fis-snin passati il-Korp tal-Pulizija wera fir-rigward ta' dan il-każ. Dan kif quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, l-Ispettur Anthony Sherry fix-xhieda tiegħu saħaq illi lura fl-2017 il-Pulizija Brittanika informat lil dik Maltija illi Ryan Xkembri kien siefer minn Dubai lejn ir-Renju Unit. Però għal xi raġuni li s'issa mhux jifhem dak iż-żmien il-Pulizija Maltija m'għamlet assolutament xejn. Fi kliem sempliċi konferma illi t-tmexxija tal-Korp fl-2017 kaxkret saqajja fuq dan il-każ tant sensittiv. Wara dan id-diskors tal-Ispettur Sherry l-Maġistrat ordnat sabiex tiġi ppreżentata kull informazzjoni relatata ma' dan il-każ flimkien mal-files tal-Pulizija li insistiet illi għandha bżonn it-tweġibiet u għaldaqstant wissiet illi xi ħadd inkarigat mill-iskwadra ta' kontra r-reati ekonomiċi dak iż-żmien għandu iwieġeb għalfejn ma sar xejn fi snin imsemmija meta din is-sezzjoni kienet immexxija mill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah. Fil-qorti issemma kif mal-wasla tiegħu fir-Renju Unit fl-2017 Ryan Xkembri qatt ma uża dokumenti folot u qatt ma qatt mistoħbi, tant illi fl-Iskozja fl-aħħar xahar kienet joqgħod fir-residenza tal-kunjata. Ryan Xkembri illi kien is-sit tal-Moore Supermarkets kien ġie estradit mill-Iskozja sabiex jaffaċċja l-qrati tal-ġustizzja f'Malta akkużat bi frodi u ħasil ta' flus illi laħqu l-20 ta' miljuni ta' euro. Matul ix-xhieda ntqal li Xkembri ħarab minn Malta b'ta' fuq senduqu fejn flimkien mal-mara u ibnu reħiela lejn sqallija bil-karozza permezz tal-katamaran. Minn hemm qabad ajruplan lejn l-Olanda sabiex sifer lejn Dubai u sussekwentament mar l-Awstralja għalkemm f'qasir żmien reġa' mar Dubai. L-eksieħ fin-negozju tiegħu Darren Assas saħaq illi malli Xkembri ħarab kull ma ħallielu kienu djun u s-sinjal tas-supermarket. Fil-qorti nstema' wkoll li l-ammont tal-mijiet ta' eluf li kellhom jingħataw lura lil kredituri ammonti li laħqu l-miljuni ta' euro. L-Ispettur Sherry spjega li meta kienet jiġi interrogat Xkembri saħaq illi dan kien biss business illi mar ħażin u li dejjem kellu l-intenzjoni li jħallas lura djun illi kellu. L-akkużat saħaq illi ħarab wara li serquh mis-supermarket li kellu fil-Libja u għax kienet jiġi meddet. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispettur tal-Pulizija Anthony Sherry u l-Avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Karl Muscat. Naf il-waqt li Roberto Montalto qed jirrappreżenta lil Ryan Xkembri fil-waqt li Ian Vellagalia, François Delia u José Herrera qed jidhru parte ċivili. Il-każ mistenni jkompli fl-20 ta' Ġunju.